Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal li l-ħażin li għandu l-Partit Nazzjonalista fosthom il-problemi finanzjarji ewrithom minn ta' qablu. Grech kienet jiġi intervistat minn ta' ġurnalisti fuq temi varji fosthom il-qala finanzjarja imwera tal-Partit Nazzjonalista li daw wara fuq ta' qablu. Hija problema li jiena wrid li ilha għaddejja ħafna u ħafna snin. Madankollu u fatt li taħt it-tmexxija tiegħu il-Partit Nazzjonalista ma ppubblikax il-kontijiet finanzjarji tiegħu għajr għall-2020. Matul din l-intervista, Grech ma pruvax biss jaħrab mir-responsabilità tiegħu dwar il-finanzi tal-partit billi jwaħħal fuq ta' qablu biss iżda tefaq it-tort fuq l-awditur ukoll. Bħala partit għamilna dak kollu li huwa meħtieġ kif indikajt u kif indika l-istess awditur issa huwa li jrid ikompli il-proċess. Grech għażel li attakka wkoll il-miżura ta' 140 miljun euro fit-tnaqqis fit-taxxa ta' dħul li qed igawdu minnha il-ħaddiema kollha. It-twessiet ta' tax brackets lilek għenek jew għadek fl-istess mod. Meta mbagħad kien mistoqsi għaliex mara tqejt tal-ewwel ġebla tal-proġett tal-Grupp DB f'Pembroke wara li vvota kontrih, Grech ikkonferma d-double standards tiegħu hekk kif qal li m'għandux jibbojkottja proġetti li jidher li l-partit għandu jibbojkottja. Li minkejja illi dak il-proġett votajna kontrih, il-fatt li mbagħad qaddam il-proċess kollu ma sax noqogħdu nibbojkottjaw aħna proġett għaliex jidrinna illi għandna nibbojkottjaw.